Tneddit l-Istrateġija Nazzjonali għall-10 snin li ġejjin biex tkompli tonqos ira tal-faqar u l-esklużjoni soċjali. Waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon ingħad kif din l-istrateġija iparti mill-implementazzjoni tal-Viżjoni Soċjali ta' Malta u timmira biex kulħadd jgħix ħajja deċenti u dinjituża waqt li tiżgura li ħadd ma jitħalla lura. Lan tal-istrateġija u li Malta jibqa' jkollha waħda mill-inqas rati ta' nies friskju ta' faqar u esklużjoni soċjali fl-Unjoni Ewropea. Ġie spjegat li dan id-dokument għandu 165 miżura b'5 prinċipji ewlenin. Għandna li nirnexxu flimkien li jkollna l-empowerment, is-solidarjetà, l-opportunità u d-dinjità. Qed naraw miżuri ta' volontarjat li nsaħħu l-intrapriżi soċjali, li jkollna wkoll edukazzjoni b'saħħitha li tagħti l-ħiliet, imma mhux biss ukoll li jkollna impjiegi b'saħħithom b'ukoll benefiċċji ta' adekwatezza u anke income adekwat tul il-ħajja kollha. Intqal li twaqqaf kumitat li se jsegwi l-ħidma tal-Ministeri varji u se jwettaq reviżjoni kultant snin biex jiżgura l-qagħda u realtajiet soċjali tal-preżent. L-istrateġija fija qafas ta' implementazzjoni b'saħħtu fejn għandna kumitat għoli sabiex naraw ukoll l-implementazzjoni fejn kull Ministeru wkoll ħajkun qed jaħtar koordinatur sabiex nassiguraw li dik il-miżura li identifikata tkun implementata fil-ħin hekk kif pjanat skont l-istrateġija. Il-Ministru Falzon sostna li Gvern Laburista introduċa numru ta' miżuri li għenu biex tonqos ira tal-faqar. Jekk inti għandek il-faqar ma tix taħbi titfarasek fir-ramlu tajk ma jeżistix, trid tiffaċċjah. U rnexxinna dal-10 snin nagħmlu improvements kbar. Bis fadal ovvjament iktar x'nagħmlu u din l-istrateġija immirata hija parti mir-ruħ soċjalista tagħna illi noħolqu l-ġid imma mbagħad li naraw minn dak il-ġid jieħu kulħadd u fuq kollox illi mbagħad bħala stat bħala gvern ngħinu l-aktar il-dawk li l-aktar għandhom bżonn. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu li qal li din l-istrateġija għall-10 snin li ġejjin tkompli mal-ħidma li saret mill-Gvern fl-aħħar snin biex ir-rata l-faqar f'pajjiżna naqset. Dan filwaqt li l-ekonomista ewlieni mill-Bank Ċentrali Aaron Gregg spjega dwar kif il-qagħda ta' pajjiżna ifferma aħjar ħdejn pajjiżi oħrajn Ewropej.